L-allegazzjonijiet illi hemm fil-konfront tal-eks direttur ta' Nexia Brian Tonna qed ikomplu jitfgħu pressjoni kbira fuq il-Partit Laburista. Brian Tonna huwa l-persuna illi feta' kumpaniji segreti barra l-pajjiż lin numru ta' esponenti tal-Partit Laburista. Kien ukoll isem involut sew fil-proġett kontroversjali tal-Power Station tal-Gass. Ikkonfrontata bil-mistoqsijiet ta' Net News dwar dan kollu, il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard baqgħet taħrab milli twieġeb. Bħalma taf il-baħ Brian Tonna kien nimsejħ qudiem il-PAC u xtaqt nagħmellek ftit mistoqsijiet fuq dil ħaġa. Kemm il-laqgħa kellu Brian Tonna f'dan il-bini mill-2008 l-hawnhekk. U jekk Brian Tonna kienx ikun preżenti fil-laqgħat li għamiltu bħala Partit Laburista dwar il-proġett tal-Electrogas, inti personali kellek xlaqat ma' Brian Tonna u x'rabtiet kellu l-Partit Laburista ma' Nexia BT. Għalli ma' bini qed isseq. Għattejt. Għalli ma bini, għet li dan il-bini, għalli ma bini. Għawek, għal-Partit Laburista, għal-bini tal-Partit Laburista. Mela, saqsejtni, jekk ma kellux laqad f'dan il-bini, mela jena inni President tal-Partit Laburista li nista' ngħidlek sa fejn jiena informata bħala President tal-Partit Laburista. Ma minix informata li kien hemm xi laqat. Staqsejna li Ramona Attard jekk hi iltaqgħitx ma' Brian Tonna. Inti personali ġien intqajt miegħu Brian Tonna? Le. Ma jidhirlix li intqajt miegħu. Bil-President tal-Labor bħal donnu jerġa' jibdiela u fit-tieni parti tar-risposta ma eskluditx. Ma jidhirlix li intqajt miegħu. Ramona Attard ma weġbix lanqas dwar il-laqat illi kien ikollu Brian Tonna fil-kwartieri tal-Partit Laburista. Kien ikun preżenti fil-laqat li għamiltu intom dwar il-proġett tal-Electrogas Brian Tonna? Ma ġibniex fuq naħseb. Għamiltu intom. Jiena President tal-Partit Laburista f'dan il-perjodu f'dan is-sena, jiġifieri ċertu laqat. Jekk ma konċ preżenti jiena, ma naħsibx li nista. Iva, nirrispondi. Iva, ma naħsibx li nista nirrispondi fuq. Sa issa il-Gvern ta' Robert Abela għadu marbut ma' deals kollha illi fihom kien imdaħħal Brian Tonna fl-aħħar 8 snin.